Ritirata oħra mill-gvern ta' Roberta Bela fid-dawl tal-isfidi li qed iġib miegħu il-coronavirus din id-darba rigward skola sajf. Dan hekk kif il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici kellu jdawwar kliemu u issa qed jgħid li għadu għaddej li pjanar minkejja li fatal biss ġimgħat minn meta suppost għandhom jiftħu il-bibien għall-istudenti. Mis-sosi minn Net News matul konferenza tal-aħbarijiet u qal li s'issa xejn għadu m'hu deċiż. Aħna għandna kollox illet jiġi ippjanat sabiex skont iċ-ċirkostanzi u skont id-dejta u skont ix-xjenza u skont il-bżonn wara pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa nkunu f'pożizzjoni illi inwieġbu. Iżda l-pożizzjoni tal-Ministru tal-Edukazzjoni tistona ma' dikjarazzjoni li l-istess Ministru għamel anqas minn ġimgħatejn biss-ilu. Fil-fatt fil-5 ta' Mejju u qal li l-Gvern kienet jaħdem bil-pjan li skola sajf tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju. Imbasta il-poplu jobdi d-direttivi maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Fej tidħol skola sajf aħna qed naħdmu bl-understanding li din se tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju li ġej. Naturalment eqreb lejn il-ġurnata se nkunu qed nagħtu l-aġġornamenti kollha meħtieġa għaliex kollox jiddependi dwar kemm il-poplu Malti se jkun iddisċiplinatu jobdi r-regoli li qed joħorġu l-awtoritajiet tas-saħħa. Sa dan it-tant mistoqsi wkoll dwar it-tħassib espress mill-MUT dwar il-mod li bieħmexa l-gvern biex waqaf think tank ta' ħassiba. Il-Ministru tal-Edukazzjoni injora l-kollox dan it-tħassib u qal li jinsab kuntent bil-feedback li qed jingħata. Kif qed diġà dwar it-think tank aħna kuntent immens bil-feedback b'saħħtu ħafna. Oriġinarjament il-gvern jieda think tank dwar l-edukazzjoni mingħajr ma lanqas biss tieden lill-MUT. Kella tkun reazzjoni minnaħat tal-Union li waslet lill-Gvern biex jinkludija. Madankollu l-Union appellat lill-Gvern biex jifoka aktar fuq il-prioritajiet l-aktar importanti u meħtieġa fiċ-ċirkostanzi.